Melchior Spiteri kien ikkundannat 18-il xahar ħabs u multa ta' 900 euro wara l-instab ħatili fit-2 ta' April 2007 kellu fil-pussess tiegħu l-eroina u l-kannabis fil-ħabs. Pussess li nstab f'ċirkostanzi li ma kienx għall-użu personali tiegħu. B'kollox fiċ-ċella ta' Spiteri kienu nstabu 4 qratas u borża żgħira bid-droga f'pakketti ta' sigaretti u kienu sabu wkoll artas ieħor taħt is-saqqu. Waqt is-sentenza l-maġistrat ikkunsidrat ukoll il-passat tal-priġunier fejn fost oħrajn ingħata l-libertà kundizzjonata 6 darbiet, darba ngħata sentenza sospiża, 11-il darba ngħata multa u kellu 9 multi mibdulin f'pina ta' ħabs. Fl-aħħar snin Spiteri kien ikkundannat ukoll 30 sena ħabs wara l-instab ħati li qatel lil Jason Azzopardi fit-22 ta' Ottubru tas-sena 2001. Il-każ Olandiż li jinsab akkużat bl-istupru tal-eks sieħba tiegħu kompla l-4 wara nofsinhar bil-bibien magħluqa. Dan wara li l-maġistrat għamlet talba lill prosekuzzjoni biex ħadd ma jisma' l-kawża biex ma jkunux offiżi l-morali pubbliċi. Johan Stellingwerf ta' 33 sena jinsab akkużat li stupra lil tfajla Maltija li kien f'relazzjoni magħha għal 4 xhur sħaħ u li għamel frodi fuqha ta' 25,000 euro. Il-vittma kienet irrapportat lill-Pulizija f'Ġunju tas-sena l-oħra li ġiet stuprata mill-Olandiż f'April tal-2012. Il-każ se jkompli fil-jiem li ġejjin.